Il-programm ta' Malta dwar residenza u viża li kien imħabbar il-ġimgħa se jiġbed iktar investituri lejn pajjiżna. Għalet dan l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi kif laqet b'sodisfazzjoni d-deċiżjoni tal-Gvern li jniedi l-istess programm. Permezz tal-programm biex investitur jingħata permess tal-residenza f'Malta irid min tal-inqas jinvesti €1/3 fl-istess ħin li jrid jixtri proprjetà. L-Assoċjazzjoni qalet li l-minimu stabbilit tal-prezz tal-proprjetà se jevita kompetizzjoni max-xerrejja tal-proprjetajiet aktar irħas. Fil-fatt, ix-xiri ta' proprjetà jrid ikun tal-inqas €320,000 f'Malta u €270,000 f'Għawdex u fin-nofsinhar ta' Malta. Dan bilan li jkun attirat aktar investiment lejn il-Gżira Awċija u n-nofsinhar ta' Malta. L-Assoċjazzjoni żiedet li permezz ta' din l-iskema sidien ta' diversi postijiet se jitħajru jirranġawhom kif jafu li se jkun hemm suq għall-bejgħ jew għall-kiri tagħhom. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi temmen li dan se jsarraf tisħiħ tas-suq tal-proprjetà u tkabbir tal-ekonomija ta' pajjiżna.